diskors illi huwa preparat, miktub mill-gvern u kif rajtuh fuq televiżjoni jiġi l-Onorevoli Prim Ministru iqum minn postu u letteralment jgħaddih lill-President. Għal xiex jgħaddihlu? Biex jaqrah. Huwa kompitu, obbligu kostituzzjonali li l-President irid jaqra dak id-diskors li jippreżentalu il-Prim Ministru. Jekk il-President huwa mogħti din ir-responsabilità fil-ftuħ tal-Parlament, tal-leġislatura ġdida, illi jrid jagħti skont il-liġi, skont l-ordnijiet permanenti tal-Kamra, ir-raġunijiet li għala nfetaħ il-Parlament, ħadd m'għandu jiktiblu diskors għalih. Għandu jkun hu stess li jikteb u juri x'inhuma il-femmet tiegħu. It-tieni emenda li nixtieq nara u nimbotta l-qudiem il-programm politiku tal-Gvern jaqrah, jiktbu u jaqrah il-kap tal-Gvern, il-Prim Ministru f'dan il-każ, u mhux jgħaddih lill-President tal-pajjiż.